Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello! Il-laħwa, għara x'għandi ħdejja? Dan nar. Lejlet inkwetax, dan nar tal-istampi biss. Mhuwiex jaħraq. Ara kemm hu sabiħ. L-oranġo l-isfar jisnu flimkien. Il-kelma nar tibda bitra speċjali. Inti taf li ma hi? Illum Zizi sabet litra N. Ejna jidu l-ħoss taħħa fl-imkien. N. Litra N isa Nina. Ejna nikdbuha fl-imkien. L-ewwel nibdew minn nofs u nagħmlu linja dritta l-isfel. Imbagħad nerġgħu nitilgħu kważi sa fuq u nagħmlu arkata lejn il-lemin. Titla' u tinżel. Emmi, litra N. Emmi ħelwa. Illum Zizi qed tistenna lin-nanniet tagħha. Ara ġejjin! In-nannu Mario u n-nanna Teres jaslu fir-razzett. Zizi tiġri lejhom tajjat, Nanna! Nannu! In-nanna tilqaħħa b'taqnieqa kbira. In-nanna hija ħelwa ħafna, għandha xara gris u bin-nokkli. Nokkli ifisser xar imdawwar u nnuklat. In-nannu liebes nuċċali kbir fuq imnieħru u qed jitbissem. Iddeċidew li jħorġu l-kol flimkien għall-passiġġata fil-kampanja. Qed jimxu bil-mod u jgawdu x-xemx. Zizi qed tieħu gost ħafna qalb in-natura. Qed ħares l-isfel lejn l-art, ħadin ġebla żgħira. Ara Nanna! tgħid Zizi. In-nanna qed tħares fejn qed tipponta Zizi. Hemm ringiela ta' insetti żgħar suwed jimxu wara xulxin. Dawk nemel. In-nemla hija żgħira ħafna imma b'saħħitha ħafna. Qed iġorru biċċiet żgħar ta' weraq lejn il-bejta tagħhom. Zizi ukoll issib xi ħaġa fuq werqa ħadra. Din tonda, ħamra u għandha tikek suwed. Din Nanna Kola. In-Nanna Kola tiftaħ ġwinħajha u wupp ittir il-bot. Hekk kif ikomplu jimxu, jgħaddu minn ħdejn niċċa żgħira fil-ħajt. Niċċa hija post żgħir fejn jipoġġu statwa qaddisa. In-nannu jieqaf quddiem in-niċċa u jsellmilha. Kemm ħadu pjaċir. Skopru in-nemel, in-Nanna Kola u niċċa. Wasal il-ħin li jmorru lura d-dar biex jieklu ftit kejk tan-nanna. Nanna. Nannu. Nokli. Nanna Kola. Nemla. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, K, I, H, I, I, E. Nitalmu l-alfabet, nieħdu gost inkantaw sewwa. Nitalmu l-alfabet.
naġa, nemusa, nemel, nota. Għandi logħba likom tfal. Isimgħu sew din il-kelma. Nanna. Qed tisimgħuha dik in-n fin-nofs. Hija b'saħħitha ħafna. Nanna. Dan għaliex fiha tnejn. N doppja. Mela, għandi 3 stampi hawn. Issa irridu nsibu liema minnhom għandha n doppja fin-nofs. Lesti? L-ewwel stampa hija nar. Isimgħuha sew. Nar. Għandha n waħda fil-bidu, imma fin-nofs. Le, m'għandix. Hija qasira. Nar. Ħana mmorru għat-tieni stampa. Nannu. Isimgħuha. Nannu. Qegħdin tisimgħuha? Nannu. Prosit, in-nannu għandu n doppja. Ħammorru għat-tielet stampa issa. Pinna. Jisimgħuha sew. Pinna. X'taħsbu? Ekku, anka pinna għandha n doppja. Pinna. Bravi ħafna. Sibna in-nannu u il-pinna. Tistgħu taħsbu fi kliem ieħor bin doppja? Forsi nanna kola? Iva, prosit. Nerġgħu nikdbuha flimkien. Nibdew minn fuq u nagħmlu linja dritta l-isfel. Imbagħad nitilgħu kważi sa fuq u nagħmlu arkata lejn il-lemin. Titla' u tinżel. Jiena ser ikolli narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.